Il-ħadd flaxxija tres u 3 persuni l-qorti dwar każ ta' kontrabbandu ta' sigaretti mill-Freeport. Ġejna hawnhekk fil-Port Ħieles biex nitkellmu mal-kap eżekuttiv tal-Malta Freeport Corporation, is-Sur Aron Farrugia. Huwa spjegalna li mill-Port Ħieles jgħaddu madwar 3 miljun container fis-sena u għaldaqstant hemm bżonn tal-ogħla livelli ta' sigurtà. Dwar il-każ ta' kontrabbandu ta' sigaretti li nkixef nhar il-Ħadd, il-kap eżekuttiv Aron Farrugia qalilna li dan kien frott ix-xogħol id fit ta' entitajiet li fl-aħħar jiem ħadmu b'koordinazzjoni. Wieħed jifhem li iva l-miżuri li ħadna fl-aħħar ġimgħat taw il-frott jista' jkun ukoll dawn il-miżuri waslu biex apparti l-ħidma li saret konġunta bejn l-entitajiet kollha wieħed jagħlaq ċertu toqob li seta' kien hemm biex l-aħħar mill-aħħar nagħtu s-sigurtà massima li qed jistenna minn Port Ħieles. Mistoqsi jekk jaħsibx dan kienx każ iżolat, il-kap eżekuttiv Aron Farrugia wieġeb li hu ma jemminx li hu hekk. Jiena min-naħa tiegħi kif qed ili hawnhekk minn Awwissu u allura milniex f'dan is-siġġu biex inkun nista' ngħid x'ġara qabel. Però mal-persuni li tkellimt jiena mill-viċin jidher li każijiet bħal dawn seħħu qabel uħud li nqabdu oħrajn li leħ. L-investigazzjoni tal-Pulizija fuq dan il-każ għadha għaddejja.